Fjum li fih il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew b'maġġoranza rekord ta' aktar minn 48,000 vot, bosta opinjonisti politiċi midħla sew tax-xena politika f'pajjiżna li snu l-ħsibijiet tagħhom. Fost dawn kien hemm l-editur maniġerjali tal-ġurnal Malta Today, Xavier Balzan. Ma' One News sostna li t-telfa kbira li ġara pil-Partit Nazzjonalista tipponta għal bidla fit-tmum tal-istess partit. Jien naħseb li l-problema serja fil-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jkun hemm bidla radikali. U l-bidla radikali ma tistax tiġi bil-kliem u bil-fatti. Meta ikun hemm tim li jitlef il-kampjonat jew jitlef xi trofi, iduru fuq il-coach u jgħidulu għandna bżonn coach ġdid. Jekk il-Partit Nazzjonalista jaħseb li jista' jkun denju ta' oppożizzjoni bejn Delija, naħseb li qed imorru żmerġ u naħseb li min jitprova iżomm il-lejden Delija, jitprova iżomm ovvjament lilu nnifsu fil-kumdità tal-iskamperija. Balzan tenna li l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista kienet ikkaratterizzata minn 3 żbalji kbar. Waħda kienet il-kwistjoni tal-abort, jiena ngħid is-servizz lejn is-soċjetà ċivili u diskussjoni fuq l-abort. It-tieni waħda fuq il-kwistjoni tal-barranin, li kien argument pjuttost puerili, pjuttost redikolu dil-ħaġa tal-ekonomija, popolazzjoni u barranin u kważi xenofoba, u tielet punt naħseb kienet il-kwistjoni li min kienet qed jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista kien hemm ċertu link mal-fatt li xogħolhom kien dominat minn letteralment kampanja kontra Malta. Stqar li fejn is-soltu f'nofs leġislatura l-elettorati ħoss li għandu jagħti twiddiba lill-gvern din id-darba ġara l-oppost. Normalment mid-term f'nofs perjodu fejn jkun hemm gvern, il-poplu u l-elettorat jibgħat messaġġ lill-gvern daqsxejn ta' twiddiba ta' l-oppost ġara. Spjega l-fatturi wara rebħa oħra storika għal Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista. Tkun dwar l-ambjent, naħseb li hemm bżonn nitkellmu aktar dwar l-ambjent, naħseb li għandna ħafna problemi li nsolvu, u tkellem dwar il-barranin. Mar kontra l-kurrent, kellem mod naħseb li jiena importanti fuq il-ħtieġa li nifhmu xi tfisser is-solidarjetà u li ma nibżgħux minn realtajiet ġodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.